L-aħbar li l-Awtorità Bankarja Ewropea qed tinvestiga l-FIU hija daqqa ta' ħarta kbira r-reputazzjoni ta' Malta. Fi kliem il-Partit Nazzjonalista, il-Gvern mhux qed jieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn sabiex ir-reputazzjoni li n-nies ħadmu għaliha tiġi mħarsa kif xieraq biex ma jintelfux xogħlijiet f'dan is-settur. Dan intqal fi stqarrija maħruġa mill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco u Simon Busuttil. Fl-istqarrija ntqal li l-FIU mhix l-unika awtorità f'Malta li tinsab taħt investigazzjoni mill-EBA. L-MFSA wkoll tinsab taħt investigazzjoni minħabba l-Bank Pilatus. L-FIU naqset milli tieħu passi serji fil-konfront tal-Bank Pilatus li ċ-ċermen ta' dan il-bank Ali Sadr jinsab akkużat fl-Istati Uniti b'rabta mal-legat ħasil ta' flus. In-nuqqasijiet li waslu għal dawn l-investigazzjonijiet saru taħt il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna u l-Bank Pilatus ingħata l-liċenzja biex jaħdem f'Malta taħt il-Ministru Scicluna. L-FIU mhux l-unika awtorità li naqset minn dmira f'dan il-każ. L-Avukat Ġenerali se joħroġ investigation order u l-Kummissarju tal-Pulizija se investiga permezz tal-Economic Crimes Unit. Il-Partit Nazzjonalista qal li l-eks Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar irriżenja ġranet wara r-rapport tal-FIU dwar il-Bank Pilatus u l-eks direttur tal-FIU Manfred Galdes irriżenja ftit tal-ġimgħat wara li r-rapport ingħata lill-Pulizija. Tkeċċa wkoll l-Ispettur Jonathan Ferris mill-FIU li l-Ministru Scicluna baqa' jirrifjuta li jgħid jekk kellux ir-rwol fit-tkeċċija tiegħu. Żewġ entitajiet li tagħhom huwa politikament responsabbli l-Ministru Edward Scicluna naqsu milli wettqu dmirijiethom fir-rigward tal-Bank Pilatus u r-riżultat huwa li aġenziji internazzjonali qed jinvestigaw awtoritajiet Maltin bi ħsara għar-reputazzjoni ta' Malta. Il-Ministru Scicluna huwa l-ewwel Ministru għall-Finanzi li taħtu qed jiġu investigati awtoritajiet li huma politikament responsabbli għalihom mill-EBA. Il-Partit Nazzjonalista sostna illi se jibqa' jkun il-vuċi tan-nies u se jibqa' jaħdem bla qiegħda biex f'pajjiżna l-istituzzjonijiet jerġgħu jissaħħu mill-ġdid u tiġi mħarsa bl-aħjar mod ir-reputazzjoni ta' Malta.